kif int? X'messaġġ għadditilna Sabrina? Ekku, U intom tiltaqgħu magħhom ukoll dawn? Il-volontarjat li persuna tgħin mingħajr ix-xewqa li taqla lura hija xi ħaġa imprezzabbli. Il-volontarjat dejjem jiswa fis-soċjetà Maltija. Ekku. Però ħammorru ftit anki għal lop responsabbli u l-fondazzjoni tagħkom naturalment il-ġimgħa 15 ilu għamilna introduzzjoni iżjed minn kollox, però meta wieħed biex l-ivvizzjat ma jirrikorrix għall-lop. X'hemm wieħed jista' jagħmel speċjalment meta jkollok lil membri tal-familja jafu bil-problema u ma jkunux jistgħu jsibu irkabtu għas-sitwazzjoni li jkunu għaddejjin minnha. Iva, li jġib ħafna riperkussjonijiet. Ekku, nsellimlek Anġela u nsellem lit-telespettaturi kollha. Iva, il-lob tal-azzard jew inkella gambling jieħu l-forma jidħol fis-seħħ permezz ta' nħobb insemmihom jien 4 elementi neċessarji li huma d-deċiżjoni biex persuna tilab tagħmel għażla tieħu d-deċiżjoni biex twettaq l-attività, biex twettaq il-prattika. Barra mid-deċiżjoni hemm il-logħba per se, il-prattika tal-logħb tal-azzard, barra minn hekk hemm il-ħin. Jekk persuna ma jirriservax ħin għall-logħb tal-azzard, dan ikun ineżistenti u xekk u barra l-ħin hemm il-flus. Jiġifieri biex inti tilab il-logħb tal-azzard tirriskja flusek. Issa barra minn dawk l-4 elementi li huma neċessarji biex il-logħb tal-azzard jidħol fis-seħħ, jiena nħobb nagħti daqsxejn pointers biex l-ivvizzjat joqgħod attent. Meta l-ivvizzjat iħoss il-kilba, il-famuża kilba tant b'saħħitha. U probabbli qas ikun jaf li tkun il-kilba li qiegħda telbu biex ikompli għaddej anki bil-logħb. Iva, meta il-persuna jħoss dik il-kilba, il-fondazzjoni tħeġġeġ biex l-ivvizzjat iħares oltre. Ġifieri jibda jaħseb fuq xi ħaġa kompletament differenti. Proset, jekk ikun hemm bżonn f'dak il-mument tant sensittiv jista' iċempel lill-persuni qrib tiegħu biex jikkomunika dak il-mument. Barra milli iċempel jaħseb fuq alternattivi oħrajn li kif qed tgħid tajjeb ħafna inti Anġela, importanti immens fejn jidħlu flus. Tajjeb li l-ivvizzjat ma jkollux kontroll assolut tal-finanzi tal-familja. Għax hemmhekk ikollok rovina, mhux tal-persuna l-ivvizzjata biss, imma sfortunatament anki tan-nies ta' madwar li jkunu qed jiddependu proprju anki minn dak il-budget. Ekku li tajjeb li ngħidu li mhux il-persuna avvizzjata biss ikun qed ibati imma anke l-persuni tal-madwar. Il-ħin tajjeb li l-ivvizzjat iħares lejn il-ħin mhux bħala ħin li huwa jattwa il-logħb tal-azzard imma ifittex alternattivi. Iqatta il-ħin tiegħu fuq attivitajiet oltre mill-logħb tal-azzard. Dawn huma kollha punti sottili importanti li l-ivvizzjat tajjeb li jżomm f'moħħu. Ġifieri semmejna d-deċiżjoni, semmejna l-flus, semmejna l-ħin u semmejna l-logħba, il-prattika. Tajjeb li l-ivvizzjat jaħdem miegħu innifsu intrinsikament kif ngħidu biex iħares oltre f'dak il-mument sensittiv ma jaqax għat-tentazzjoni. Meta qed ngħidu jaħdem fuq innifsu, kultant sfortunatament ikollok is-sense of denial, jiġifieri l-ivvizzja laqqas jaċċetta illi għandu problema. Ekku, dik hija problema minnha nfisha. Jiġifieri jiena dejjem nirrepeti nħobb insostni li meta persuna tirrealizza li għandha problema u tirrealizza li għandha bżonn l-għajnuna dawk huma l-aktar żewġ passi importanti li l-ivvizzjat jista' jagħmel. Jiena dejjem inwassal il-messaġġ li m'hemm l-ebda mistħija, m'hemm l-ebda tebu
u l-għajnuna teżisti. Jiġifieri l-aktar pass diffiċli huwa l-ewwel pass, l-ewwel żewġ passi. Imbagħad minn hemmhekk m'iniex ngħid li l-perkors għall-irkupru mhuwiex mhux faċli, jiġifieri m'iniex ngħaddi dak il-messaġġ. Imma l-ewwel żewġ passi huma Ejja ngħidu li importantissimi. fil-ħajja xejn mhu faċli. Meta inti ssib sitwazzjoni daqsxejn diffiċli, anki jekk tkun l-iżgħar ħaġa hija diffiċli, allura mhijiex faċli. Ekku. Barra minn hekk semmejna tajjeb ħafna l-alternattivi. Jekk l-vvizzjat. Tista' tagħti ftit eżempji anki għall-benefiċċju tat-telespettaturi tagħna. Jiena nemmen li anki bħalissa jkunu qegħdin isegwuna telespettaturi tagħna li b'xi mod jew ieħor ikunu jafu lil xi ħadd jew viċin tagħhom jew forsi mhux daqshekk viċin, imma kif nistgħu niggwidawhom dawn in-nies biex forsi joħorġu minn dan il-vizzju jsibu alternattiva oħra biex ikunu jistgħu jiżvugaw fil-ħajja? Iva, l-alternattivi huma varji huma importanti immens. Jekk l-vvizzjat iħares lejn il-lob tal-azzard bħala attività li tipprovdilu adrenalina, pereżempju, tajjeb li jfittex alternattivi fiżiċi u sportivi li wkoll jipprovdu ċertu adrenalina. Ġifieri jkun hemm bilanċ, Anġela. Tista' takwista ħafna iżjed meta persuna tiżvoga proprju anki f'dawn l-affarijiet. Ekku, jekk l-vvizzjat għal darba ħares lejn il-lob tal-azzard mhux biss bħala adrenalina imma bħala aljenazzjoni mill-problemi. Hemmhekk tajjeb li flok jirrikorri għall-lob tal-azzard jirrikorri għal għajnuna professjonali. Barra minn hekk, jekk il-persuna isib iħares lejn il-lob tal-azzard bħala attività li tipprovdilu s-soċjal, iħares bħala attività li ssaħħaħlu il-ħajja soċjali tiegħu. Tajjeb li il-persuna minflok tirrikorri għall-lob tal-azzard, tirrikorri għal attivitajiet soċjali. Pereżempju, bħalma smajna għallet tajjeb ħafna dik il-mara l-volontarjat. Il-volontarjat. U wara x'sodisfazzjon anke l-mod ta' kif titkellimna, tidher li kemm kuntenta bil-ħajja tagħha. Iva. Dawn huma kollha alternattivi, l-alternattivi kulturali, l-arti, l-mużika. Dan huwa kollu talent li jista' jservi bħala alternattiva għal vizzju. Qed jidher in-numru 1777. Hemmhekk dak huwa numru li jista' jgħin ħafna. Anki lill-familjari tal-persuni vvizzjati, żommuh dak in-numru tat-telefon ħalli kemm jista' jkun anke tkunu tafu b'xi ħadd li għandu bżonn l-għajnuna. Iva. Jistgħu jsalvaw ħajja. il-1777 il-linja ta' għajnuna nazzjonali li tipprovdi l-fondazzjoni l-ob responsabbli inħeġġu permezz tagħha biex kull min iħossu li l-lob tal-azzard eċċessiv qed jikkontrollalu ħajtu u hu qed jitfgħu bħala priorità assoluta fuq il-familja, fuq it-tfal, fuq il-ħajja soċjali, fuq il-ħajja professjonali, inħeġġeġ biex dik il-persuna ċempel fuq il-linja ta' għajnuna nazzjonali tagħna 1777 u issemmalna il-karba tagħha. U aħna permezz tal-istaff professjonali tagħna noffru s-support tant meħtieġ. Hekk kont se ngħid jiena, hemmhekk hemm nies professjonisti li jkunu jistgħu jiggwidawkom u jibqgħu ċerti li t-telefonata tagħkom se tibqa' magħluqa proprju anki ma' dawn in-nies professjonisti, però il-bżonn ikun qiegħed hemm u allura se joħorġu idejhom biex itukom din l-għajnuna. Il-konfidenzjalità hija assoluta u min jiddejjaq saħansitra jċempel jidħol fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt u juża s-servizz taċ-chatting. Jiena taf xi xtaqt, għax aħna dejjem insemmu il-Fondazzjoni Lob Responsabbli insemmuha ħafna u we try to hammer it home. X'tgħidilna dwar dan? Ir-responsabbiltà hija ċ-ċavetta għall-ħajja tagħna. In ġenerali, jekk persuna ma tkunx responsabbli f'dak kollu li tagħmel, tkun qed tiftaħ bil-mod il-mod it-tieqa għal problemi. Speċjalment fejn jidħol il-lob tal-azzard. Eċċessiv għaliex ma ridux
inqarqu bin-nies u ngħidu li l-lob tal-azzart huwa ħażin biss. Jiġifieri jekk persuna timxi taħt il-linja ta' kontroll b'mod responsabbli kemm ta' ħin u kemm ta' flus ma fiha xejn ħażin. Jekk il-persuna taqbes il-limitu u taqa' fin-nasba tal-irresponsabilità, hemmhekk jibdew jinfetħu bil-mod dawk it-twieqi tal-problemi. Ekku, mela fakkarna n-numru tat telefon huwa free phone jekk intom tixtiequ li tagħmlu kuntatt anke mal-fondazzjoni. Tistgħu iċċemplu 1777 u naturalment hemm anki mezzi oħra kif tistgħu tagħmlu kuntatt magħhom. Allura il-medja soċjali u naturalment daw se jkunu qegħdin hemmhekk għalikom. Kejn, grazzi aħna niltaqgħu bħal 15 jekk Alla jrid ħalli nkomplu nwasslu u ntambru lit-telespettaturi tagħna illi jekk tfittex se ssib lajnuna. Grazzi. Grazzi. Ħanikonkludu il-programm.